Mistoqsija oħra komuni hi donni anka bl-arja neħxien, anka bl-ilma neħxien u il-faċendi li nagħmel id-dar pereżempju wara ġurnata xogħol, apparti x-xogħol mela jkolli anka l-faċendi, dak huwa strapazz huwa eżerċizzju? Ħadda mill-aħħar waħda. Kull moviment jgħin. Mela jekk jiena naqbad it-taraġ flok il-lift, diġà użajt iktar kaloriji, diġà ħaddim daqsxejn iktar ġismi. Issa f'każijiet ta' injuries u ġieħ, min pereżempju ma jistax jitlaw jinżel it-taraġ, ovvjament nieħdu parir ta' fiżjoterapista. Però ejja nassumu li dak li jkun ma tantx għandu minn dawn l-uġijat, jew forsi jkun hemm dik ix-xaġa żgħira qed iddejjaqna ma essax mhux li żżommna lura milli nużaw it-taraġ. Iva, kull moviment ħajjejn, ma dik l-ewwel qabel kollox. La l-arja u laqqas l-ilma ma jħaxnu. Normalment meta aħna ngħidu imma jiena għalfejn qiegħda mwaħħla mix-xaħam. Il-qisin qishom baqgħu l-istess, mill-ħwejjeġ għadni l-istess, qisu m'hemmx progress. X'qed nagħmel ħażin? Normalment mhux tkun xi ħaġa ħażina, ma tkun forsi idea żbaljata, bħal pereżempju jiena qed nassumi, u dinja komuni ħafna, illi meta qed niċċaqlaq qed naħraq ħafna iktar kaloriji milli fil-fatt qed naħraq, mela u min jgħidlek ġenwinament il-ħin kollu għaddejja darjen bla waqfien. Kif suppost jiena żnella, suppost ma fini xejn. Però probabbilment u mhux se ngħidlek 100% ma kważi ikun il-fatt illi aħna qegħdin niklu aktar kaloriji milli naħarqu. Mela fatt kurjuż huwa dan. Illi l-maġġoranza tan-nies għandhom idea illi jiklu bħala ammont ta' kaloriji nofs ta' kemm verament ikunu kielu. Min-naħa l-oħra, l-istess nies fuq studi li ġieli jagħmlu għandhom idea illi ħarqu d-doppju tal-kaloriji milli fil-fatt ikunu ħarqu meta jkunu qed jagħmlu dawn il-faċendi, eċċetera. Jiġifieri normalment hija idea żbaljata ta' stima. Però jista' jkun ukoll, u kif inħobbu ngħidu dejjem, illi hija kwistjoni anke ta' hormones. Ħanitolbok illi b'mod regolari anke tiċċekkja hormones, ħalli tara inti illi kollox huwa sew, fejn hemm bżonn nieħdu parir ta' tabib u anke jekk hemm bżonn nieħdu mediċini, għax waħda mill-iktar hormones li hija kruċjali biex aħna naħarqu l-kaloriji hija l-famuża thyroid. Dak li jgħidulu hypothyroidism fej it-thyroid ma tkunx qed taħdem b'mod effiċjenti daqskemm nixtiequ jew daqskemm ikollna bżonna, taffettwa anke iva ħafna madwar 30% lill-metabolizmu tagħna kemm dan jgħinna biex naħarqu kaloriji. Li wassal imbagħad naturalment biex anke kemm naħarqu xaħam. Mela normalment hija problema ta' stima li jiena m'għandix stima eżatti ta' kemm fil-verament ħraqt jew verament kilt u iktar milli fuq stimi ħanitolbok li tifoka fuq azzjoni. Tajt isma' jiena liema professjonisti jew professjonista ħankellem dwar il-pjan tal-ikel tiegħi, liema nutritionist dietitian ħanagħmel kuntatt magħhom għall pjan tal-ikel personali tiegħi, fejn jidħol l-eżerċizzju, liema coach kwalifikat ħankellem għall-eżerċizzju li għandi bżonn nagħmel għax il-koll nafu li iva. Meta aħna għandna pjanar professjonali, ħanaslu mhux biss riżultati aħjar iżda aktar malajr ukoll għax il-professjonisti mhux biss qed jgħallmuna mit-tagħlim milli tgħallmu huma iżda anke mill-esperjenza tagħhom. U għaldaqstant fatt kurjuż u importanti ħafna huwa li jkun hemm min isegwina, min jinkoraġġina u min nistgħu insaqsu dwar il-mistoqsijiet, problemi u fatti tal-ħajja oħra li jkollna along the way. Li jkun hemm min qed isegwik, li jkun hemm min qed jgħinek u f'dal każ idealissimu jkunu professjonisti ħajjejna iva biex kollna riżultati aħjar, riżultati aktar malajr u probabbilment anke iktar serħan il-moħħ. Jiena Mattejus Grasso, coach u xjentist tal-exercise, nawguralek is-saħħa u l-ġid.